L-approvazzjoni ta' Josie Muscat bħala kandidat nazzjonalista kixfet il-ħsieb ta' Simon Busuttil dwar il-viżjoni tiegħu għal-libertajiet ċivili ta' pajjiżna. Innota dan il-Partit Laburista f'konferenza tal-aħbarijiet fejn elenka dikjerazzjonijiet li għamel Josie Muscat f'dawn l-aħħar snin, partikolarment fil-konfront tan-nisa u persuni gay. Illum għalihom m'hemmx għalfejn familja jkollha missier, għax dik għalihom hija familja. L-itnej tal-istess sess ipoġġu fl-imkien, mhux għax għandhom dritt ipoġġu x'għax mhux ħażin, dak jagħmel li jrid. Imma lihom familja saret di wkoll. X'fadal? X'fadal meta aħna qegħdin niċċaħdu minn dak li fil-passat konna nemmnu li hu tajjeb. X'fadal meta dak li hu tajjeb illum ngħidulu ħażin u dak li kien ħażin għalina fil-passat ngħidulu tajjeb. Ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk. Aħna Maltin, aħna jdunna rajt. U rajt tfisser patriot, dak li fisser tkun rajt tkun patriot. Liħor tkun pastiz, bla kurat, xejn. Imma jien ngħidilhom. Imma jien ngħidilhom li jiena ma nibża minn ħadd. Tellawni. Fejn titfawni l-ħabs, itfawni. Ma jimportanx m'għandi bżonn il-ħadd. Il-Ministru Elena Dalli qalet li f'dawn l-aħħar 4 snin pajjiżna għamel progressi kbar fil-qasam ta' drittijiet ċivili u huwa ta' tħassib kif blażlit tiegħu Simon Busuttil irid ireġġa' l-arloġġ lura. Inkwetanti iktar issa li qegħdin nisimgħu dan id-diskors u jista' jkun illi kieku il-poplu jkollu jeleġġi Partit Nazzjonalista fil-Gvern mill-indikazzjonijiet li qegħdin naraw, dawk l-avvanzi li għamilna, dak it-titjib kollu li għamilna fil-ħajjiet tan-nies jista' jitreġġa' lura għaliex is-sinjali dawk huma illi huma ma jaqblux illi persuna iemini twildet kif twildet tgħix ħajjitha fid-dinjità. Is-Segretarju Parlamentari Deborah Schembri rimarkat kif Josie Muscat mhuwiex l-uniku kandidat li ġie approvat minn Simon Busuttil u qed jiżra l-mibeda, in-negattività u l-firda. Hemm ukoll il-kandidat nazzjonalista Stilla Salvo Mallija li qal li l-poplu Malti huwa injorant u qabbel il-Prim Ministru Joseph Muscat mal-pesta. Filwaqt li l-kandidat nazzjonalista Wayne Hewitt qabbel il-Prim Ministru ma' kankru. L-ewwel nett jgħid li l-Partit Nazzjonalista waqaf tant livell baxx illi qiegħed jażel bħala kandidati nies illi l-politika tagħhom hija politika razzista, politika li xerret il-mibeda fil-fema tiegħi, politika negattiva il-ħin kollu, ma huma xejn kostruttivi u fl-istess ħin anki huma dispreġġattivi lejn in-nisa, lejn id-drittijiet, lejn il-familji tagħna. Naħseb illi dawn it-tip ta' kandidati ma jagħmlux ġieħ la lill-Partit Nazzjonalista, la lill-Parlament tagħna jekk xi darba jitilgħu fil-Parlament u lanqas lill-pajjiż. Il-kummenti ta' mibeda tal-kandidati nazzjonalisti Josie Muscat, Salvo Mallija u Wayne Hewitt jingħaqdu wkoll mad-dikjerazzjonijiet ta' Simon Busuttil ta' nhar il-Ħadd fil-konfront tan-nies tal-Kottonera. Aħna qegħdin fil-Kottonera. Nafu li hawn problemi soċjali anki ta' abbuż ta' droga. Aħna qegħdin fil-Birgu. Ħarsu lejn il-problemi ta' housing illi hawn fil-Kottonera. Nafu illi hawn diffikultajiet soċjali kbar. Għandek single mothers.